Passeqre favuri tlestija tal-Imsida Creek titpoġġa mill-aħħar strutturi li jiffurmaw il-flyover ta' dan il-proġett. Pis li jisbuq il-45 tunnellata u btul ta' aktar minn 25 metru. Dan ix-xogħol sar matul il-lejl bejn il-ħamis u l-ġimgħa u sar koordinazzjoni loġistika bejn entitajiet u kumpaniji biex jitnaqqas l-inkonvenjent għal dawk li jiffrekwentaw iż-żona. Dwar dan it-ragward il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul għalli apparti dan ix-xogħol għaddej xogħol estensiv fuq żoni oħra tal-proġett. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkomplu nżidu aktar installazzjonijiet bħal din il qegħdin naraw illum u ħankomplu għaddejjin dan ir-ritmu sabiex nagħtu dan il-proġett kemm jista' jkun malajr lin-nies ta' Malta u Għawdex. Għal-fażi li jmistriq Mikien Anton Vassan li jiġifieri l-karreġġjata fid-direzzjoni lejn Birkirkara se tkun magħluqa temporanjament nhar it-2 ta' Settembru mit-8 ta' filgħaxija sal-5 ta' filgħodu. Dan biex jitwassal b'mod sigur it-travu li jmiss fuq is-sit tax-xogħol. Għaldaqstant is-sewwieqa huma mħeġġa jużaw rotot alternattivi filwaqt li jsegwu d-direzzjoni tal-Uffiċjali ta' Transport Malta li se jkunu fuq il-post tas-sigurtà u l-maniġġjar ta' traffiku. Il-Ministru Chris Bonet qal li din il-flyover mistennija tinfetaħ sal-aħħar tal-2025 kif skedat. Il-Ministru Bonet żied jgħid li dan il-proġett mhux biss se jtejjeb il-konnettività u jtejjeb l-ispazji pubbliċi ġodda, iżda se jindirizza l-problema tal-arar. Temm jgħid li dan hu wieħed minn qatta proġetti infrastrutturali fuq skala nazzjonali li qed jiġi implementat minn kumpaniji Maltin li mhux biss qed iwettqu xogħol ta' kwalità għolja imma fi kliemu qed juru b'mod ċar it-talent, id-dedikazzjoni u l-kapaċitajiet teknoloġiċi li għandna f'pajjiżna.